Ikolli bżonn il-xagħat jaqbadni minn onqi, ġieli jgħiduli. Dawk illi jafu illi hemm bżonn li jagħmlu xi ħaġa, imma għadhom ma sabux dik il-grinta, dik il-ħeġġa biex jibdew. U kieku nista' jien naqbadhom minn onqhom iwa, għax naf kemm once li inti bdejt titlef ix-xaħam, tiċċaqlaq, ħatqum aħjar, ħatorqod aħjar, ħajkollok aktar nifs, kemm il-kwalità tal-ħajja ħatimprovja, ħatkun aħjar. Imma ma nistgħu naqbdu l-ħadd minn onqu, tajjeb, għal ħafna raġunijiet. Imma nemnu illi bil-kelma tajba jew inkella b'naqra raġunament u naqra emozzjoni nistgħu naslu. Allura għalik illi forsi tixtieq illi tibda tagħmel xi ħaġa għax qed tara jew qed tħoss illi m'intix fl-aħjar li tista' tkun u għandek bżonn xi ħadd jew xi ħaġa biex timmotivak, ħantik parir illi tagħmel hekk illum. Iftaħ naqra widnejk u ħanitolbok illi sempliċiment iġib karta u lapes u ħatikteb u ħatagħmel li ħansemmi, jekk jogħġbok dejjem. Anka jekk m'għandekx karta u lapes dejk, jew forsi għandek laptop tista' tuża laptop, imma karta u lapes ħanispjegalek għalfejn ikunu aħjar ġifieri fil-każ erġa' ra dal-video aktar tard. Mela, fuq dil-karta li inti ħaġġib ħataqsam fit-tlieta, mela ħajkollok tliet kolonni. Fl-ewwel kolonna ħatikteb x'inhu idejqek. Tajt pereżempju jiena qiegħda nilbes size 16 u s-soltu normalment tkun pereżempju size 12 ħanivvinta. Jiena qiegħda naqta' nifsi, jiena qed inkun aktar bin-nervi, jiena m'għandix żvok, jiena qed jitlaw li aktar malajr, mhux qed norqod tajjeb, mhux qed inqum tajjeb, qed inħoss ninfarka. Ikteb dak kollu li qed idejqek. U nixtieqek ukoll tikteb l-emozzjoni li qed tħoss. Tajt pereżempju qed inħossni irrabjata, bin-nervi, ikolli abtit nikol kull ma nara qudiemi, frustrata, bidwejja, ġili anka nibki, ikteb li trid, żvoga batta l-istonku fl-ewwel kolonna. Ħanaqbżu għat-tielet kolonna, mhux għat-tieni, għat-tielet kolonna. Kif taħseb illi tkun jekk il-bambin irid tibda tieħu l-affarijiet bis-serjetà? U tikteb pereżempju size 12, kuntenta, enerġetika, mistrieħa, iktar fil-paċi, aktar inħossni li achieve xi ħaġa mela fulfillment jgħidulu bl-Ingliż, iktar self-confident, iktar nemmen fija nnifsi. Ikteb dak kollu li tixtieq u temmen li ħadħoss meta inti ħaġġib ir-riżultati li tixtieq inti. Mhux li jixtieqek ħadd ieħor għax din importanti, tagħmel xejn għal ħadd ieħor għax forsi tagħmilha darba darbtejn tlieta u tiddejja. Li ħatamel għalik. Ġifieri pereżempju jista' jkun tgħid jiena mhux id-dera, jiena saħħti, jiena mhux saħħti kif inħossni. Ara x'inhu il-każ tiegħek personali u x'inhu once li inti tagħmel l-exercise bla ma trid ħatolqot ħafna affarijiet. Jiġifieri anke jekk timmira għal saħħa aħjar, ħajkollok dera aħjar. Jekk timmira għal dera aħjar, xorta ħajkollok saħħa aħjar għax daw imissu ħafna ma' xulxin. U naturalment il-moħħ kemm għad-dera, kemm għas-saħħa, timmira x'timmira, il-moħħ ħajħossu aħjar ukoll. Mela dik it-tielet kolonna ta' inti x'tixtieq tasal għalih u kif tixtieq li tħossok. Fin-nofs, nixtieqek tikteb u tajt jekk ma nagħmel xi ħaġa issa x'ninkwieta jew x'nibża illi jkompli jmur lura. Mela pereżempju jgħid ara jekk illum size 16, naħseb li niġi size 18, 20. Jekk illum qed naqta' nifsi wara 10 passi, naqta' nifsi wara 5 passi. Jekk illum m'iniex qed inħossni komda il-baħar, ħanispiċċa li laqqas biss pereżempju nkun irid noħroġ mid-dar qed nivvinta u forsi qed nesaġera. Imma ikteb dak kollu illi inti tibża jew taħseb li jekk ma tagħmilx ħaġa fuq għallum l-affari li għandek fl-ewwel kolonna, x'jista' jiġri, x'jista' jkunu l-konsegwenzi tal-li ma tagħmel xejn, daw ħadd niżilhom kollha fit-tieni kolonna u ħadd tikteb ukoll kif ħadd tħossok. Pereżempju, fl-ewwel kolonna ktibt frustrata, f'tan-nofs ħadd tikteb mhux tal-li frustrata tal-li mdejqa, tal-li tini l-biki, whatever, batta l-sonku. Dik il-karta mbagħad taqbadha, żomma x'imkien fejn tara ta' spiss u kif tkun fil-mument għajt issa jiena u daw ħadd tiktibha isfel, x'se nagħmel biex mill-ewwel kolonna biżmien nasal għat-tielet kolonna u biex nevita it-tieni kolonna, biex nevita il-konsegwenzi qar minn tal-lum. U l-action plan tiegħek meta x'se tagħmel ħadd tikteb isfel. Jista' jkun tajt ħaniftiem mal-partner u pereżempju nibdew immorru jogging, nibdew immorru ġirja. Jista' jkun tajt ħanċempel x'imkien, nagħmel appuntament, ikolli consultation biex pereżempju kif nagħmlu hawnhekk a New Better Life nagħmlu group sessions. Jekk hux barra, jekk hux indoor, jekk hux inkella online, jista' jkunu ħafna affarijiet u jekk fil-każ tagħna nistgħu ngħinuk, tista' anke ċċemplilna fuq 99003909
jew issibna fuq il-paġna tagħna NU Better Life. Però ara inti x'tippreferi tagħmel one għax l-importanti li dak li ħad tagħmel ħad iħu gost tagħmlu. Ħafna mill-membri hawnhekk u hawnhekk għandna ftit anke success stories, etc. Kienu xi darba bħalek, kienu xi darba fil-before photo tagħhom biżmien, bil-paċenzja u bid-dedikazzjoni waslu għal riżultati ħafna aħjar milli kienu bdew bihom. Ara inti xi jferħek, ara inti x'tista' tagħmel u li żżomm għat-tul ta' żmien. L-importanti li mill-ewwel kolonna naslu għat-tielet kolonna u assolutament nevitaw it-tieni kolonna. Niltaqgħu!